Wara li Emanuel J. Gallia missier il-partner tal-ex kap nazzjonalista Adrian Delija kiteb fil-Malt Independent on Sunday biex jikkritika lil kap attwali Bernard Grech dronk ħarġu jappoġġjaw ħatta partitarji nazzjonalisti qrib Delija. Dan minn barra l-istess bint Gallia u l-partner ta' Delija l-avukat Cynthia Gallia għamlet ċer fuq il-paġna ta' Facebook tagħha bl-artiklu. Dan kollu seħ fl-istess jum meta ġew pubblikati żewġ surveys li żiedu l-pressjoni fuq il-kap nazzjonalista. Din kienet it-tieni darba fi 3 xhur li Gallia ħareġ qatta bla ħabel kontra Grech. Propju ftit wara tweġiba tal-kap tal-Oppożizzjoni għal baġit, Gallia kien kiteb li Bernard Grech m'għandu l-ebda viżjoni u lanqas kien jaf jinterpreta sempliċi statistika waqt il qed iwassal biex il-partit jitlef il-kredibilta għax man kapaċi jippubblika l-kontijiet tiegħu. Fil-waqt li fl-aħħar artiklu Gallia qal li t-tmexxija ta' Grech ma tispirax fetaħ ukoll attakk kontra d-deputat Awċi Chris Said fejn staqsa kif wara li tant kritika t-tmexxija ta' Adrian Delija issa ma jara xejn ħażin fl-inkompetenza u l-amministrazzjoni ħażina ta' Bernard Grech. Missier il-partner ta' Delija akkuża lil Said b'opportuniżmu politiku u double standards u qal li jekk il-Partit Nazzjonalista mhux se jiffaċċja n-noqqasijiet ta' tmexxija interna mhux se jimxi l quddiem. Dan għax Bernard Grech jagħmel diskorsi kemm jagħmel diskorsi qatt mu jikkonvinċi. Sa dan it-tant fost dawk li kummentaw fil-paġna ta' Facebook tal-partner ta' Delija kien hemm hu Adrian Delija stess, Anthony, li faħħar lil Emanuel Gallia l-artikli tiegħu. F'botta ċara lejn Bernard Grech qal li min irid verament jimxi l quddiem u jipprepara għal tiġrija irid l-ewwel ikun umli u jaċċetta l-iżbalja. Hu Adrian Delija għal żmien fl-oppożizzjoni u żmien ta' drawing board biex jitfasslu l-idejat madwar il-ħsibijiet tan-nies. Il-problema tenna hu Delija illi lanqas biss indunaw li qegħdin fl-oppożizzjoni għax kieku l-attitudni hi differenti għal Anthony Delija b'referenza ċara għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista u l-fera estremista tal-establishment. Ikkummentaw ukoll Ivan Bezzina, attivist nazzjonalista magħruf fil-Kottonera u qrib ħafna tad-deputat Karm Mifsud Bonnici u ta' Adrian Delija. Bezzina qal li l-missier il-partner ta' Delija li ma setax jagħti spjegazzjoni aħjar milli ta' u tenna li l-Partit Nazzjonalista kellu skontu il-juni mexxih aktarx b'referenza għal Adrian Delija imma minflok għażlu naġa b'referenza għal Bernard Grech. Attivista oħra ċerta Sandra Darmanin qalet li tittama li jerġa' jirritorna Delija bħala kap nazzjonalista. Fost dawk li għamlu like għall-artiklu ta' Gallia imxerda mis-sieħba ta' Delija kien hemm Chris Falzon li impjegat ta' Roberta Mezzola. Falzon u viċin ħafna tal-ex kap nazzjonalista. Minkejja tentattivi biex jippruvaw jagħtu l-impressjoni li l-qasma enormi m'għadix teżisti, l-artiklu ta' missier il-partner ta' Adrian Delija u reazzjoni li dan ġab reġgħet waqqet il-maskri u wriet kemm il-Partit Nazzjonalista u maqsum f'azzjonijiet differenti. Mhux l-inqas bil-fazzjoni ta' Bernard Grech immexxija mill-estremisti bħal Carola Aquilina, Jason Azzoppardi u Simon Busuttil u dik ta' Adrian Delija.